Nilqakom għal programm Mit-sena minn Fatima, programm li huwa mtella minni Fader Hayden fl-okkażjoni taċ-ċentinarju tad-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima. F'dawn il-programmi qegħdin nitkellmu dwar il-messaġġ tal-Madonna f'dawn id-diritt u kif nistgħu ngħixuhom fil-ħajja tagħna illum. Waqt li qegħdin insegwu l-ġrajiet ta' Fatima kif tatomna Sbor Luċija fit-tifkiriet tagħha, illum sejrin naraw it-tielet dera illi l-Anġlu għamel qabel ma bdew id-deritt. Id-deritt ta' Fatima seħħew fl-1917 u d-deritt tal-Anġlu seħħew sena qabel fl-1916. U diġà rajna l-ewwel żewġ deritt illum tal-Anġlu, illum ħanaraw it-tielet dera tal-Anġlu. U kif qegħdin nagħmlu qed naqra l-ewwel eżattament x'tikteb Suor Luċija u mbagħad nikkummenta ftit hekk biex nieħdu t-talimiet minn dak li hija tiktbilna. Mela, mill-kitbiet mit-tifkiriet li kitbet Suor Luċija. Jidhirli li t-tielet dera seħħet f'Ottubru jew fl-aħħar jiem ta' Settembru, billi ma konniex għandna mmorru d-dar wara nofsinhar. Kif qed ġa fir-rakkonti dwar Ċaċinta, darba morna minn Pregwera, ġnien żgħar ta' żebbuġ tal-ġenituri tiegħi, Salapa, u għaddejna mal-ġenb tal-għolja fuq in-naħa faċċata tal-Aljustrell u Casa Vela. Edna Rużarju hemm, flimkien mat-talba tal-Anġlu li konna tallimna l-ewwel darba. Meta konna hemm, l-Anġlu darinna għat-tielet darba, b'kalċi fidu u bostja fuqu, li minna kienu neżlin xi qtar tad-demm għal ġol kalċi. L-Anġlu ħalla l-kalċi u l-ostja imdendlin fl-ajru. Niżel fl-art u talab għal 3 darbiet. Trinità Qaddisa, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Nadurakom bil-qima u nofrilkom il-ġisem l-aktar prezzjuż, id-demm, ir-ruħ u d-divinità ta' Ġesu Kristu, preżenti f'kull tabernaklu fid-dinja, bit-tpattija l-offiżi, għas-sagrileġġi u għall-indifferenza li bihom huwa offis, u għall-merti tal-qalb imqazza tiegħu u tal-qalb la teba ta' Marija, nitolbok il-konverżjoni tal-imsejkna midinbin. Imbagħad qam u reġaħ l-kalċi u l-ostja fidejh. Tal-ostja lili u lil Franġisku l-Ċaċinta tom il-kontenut tal-kalċi biex jixorbuh. Fil-waqt li qal ħudu jxorbu l-ġisem u d-demm ta' Ġesu Kristu, offiż ħafna minn nies kifra, sewwu l-ħażen tagħhom u farġu lill-Alla tagħkom. Għal darb'oħra niżel rkub tiegħi fl-art u għat-tielet darba reġa' qal l-istess talba, Trinità imqazza. Imbagħad sparixxa. Imġelin minn qawwa sopranaturali li dawritna, għamilna bħalma kien għamel l-Anġlu. Inżilna rkubtejna fl-art bħalu u wedna t-talb li kien qalu. Il-qawwa tal-preżenza tal-Alla kienet tant intensa li tilfitna u kważi erditna l-kollox. Kważi anqas ħallitna l-użu tas-sensi tagħna għal ħin konsiderevoli. F'dawk il-ġranet kull ma konna nagħmluh bħalli kieku mġela minn dak l-esseri sopranaturali. Il-paċi u l-ferħ li ħassejna kienu kbar, iżda kompletament ġewwinija, għax ruħna kienet kollha kemm hi mitfuna f'Alla. Anki lejja li ħakmitna kienet kbira. Interessanti ħafna sistijaj, ek diversi dettalji u esperjenzi li ek it-tfal ta' Fatima esperjenzaw u din jaqsmu magħna. Din it-tielet dera sistijaj tiffoka ħafna fuq l-Ewkaristija. Jingħad li darba minnhom
Xi ħadd qrib Sor Luċija kien qalilha imma fost l-esperjenzi kollha li għamiltu, fost dak kollu li l-Madonna qaltilkom ġewwa Fatima, x'inhu l-iktar messaġġ importanti? Jien għati li Luċija ma kienx wieġbet għal dik il-mistoqsija, imma kienet qalet tuni ċans nitlob ftit. Imbagħad wieġbet l-għada għal din il-mistoqsija. U Luċija tgħid l-iktar messaġġ importanti ma kienux il-messaġġi tad-deriet tal-Madonna, imma l-iktar messaġġ importanti kien dan il-messaġġ tal-Anġlu tal-lum li qed naqraw illum li jitratta dwar l-Ewkaristija. Sor Luċija fehmet li l-qalba u hekk għandu jkun ta' dawk li huma esperjenzaw fid-deritt tal-Madonna il-qalb huwa Ġesu u Ġesu fl-Ewkaristija mqazza. Eżisti kemm hija verità sabiħa u profonda x'anke kull ma tagħmel Marija omna jippunta li Ġesu. Issa hawnhekk eżisti l-Anġlu qed naraw illi jippreżentalhom il-ġisem u d-dem tal-mulej u l-ewwel ħaġa li jagħmel huwa li jinżel jadurah. Jinżel jadura. Issa jippreżentalhom il-ġisem u d-dem tal-mulej fil-ħobs u l-inbit. Tajjeb li aħna eżisti nkunu nafu hekk it-tagħlim sħiħ tal-Knisja. Aħna nemmnu illi bil-kliem tas-saċerdot waqt il-qudiesa u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu dik l-ostja u l-inbit waqt li minn barra jibqgħu jidhru ostja u l-inbit, is-sustanza tagħhom jiġifieri dak li jagħmilhom ħobs u nbit jitbiddel fil-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' Ġesu. Fl-ostja konsagrata hemm Ġesu sħiħ bil-ġisem, bid-dem, bir-ruħ u d-divinità. Fid-dem fl-inbit ikkonsagrat hemm Ġesu sħiħ bil-ġisem, bid-dem, bir-ruħ u d-divinità. Mhux fl-ostja hemm ġismu u fil-kalċi l-inbit ikkonsagrat hemm demmu, le Ġesu huwa sħiħ bit-totalità kollha tiegħu kemm fil-ostji konsagrati u kemm fl-inbit ikkonsagrat. F'kull farka eżisti hemm il-preżenza reali ta' Ġesu. U tajjeb li ma ninsewx dan it-tagħlim, tajjeb li niftakruh din il-qima reverenza li l-Anġlu qiegħed juri lejn il-misteru tal-Ewkaristija aħna għandna bżonna ħafna. Naraw li anke meta nitqarbnu f'idejna ikonna reverenza mhux infarfru jdejna xi drabi. Kieku tafu eżistijej kemm uġieħ ta' qalb, kieku tafu kemm nuqqas ta' rispett lejn l-Ewkaristija xi kuntanti tikonna. Jina rajt nisi farfru jdejhom wara li jitqarbnu. Diġà mhux posta li jkun hemm frak, aħseb wara li tfar taf xi tgħid. Qed tarmi mal-art farka li hija ostja konsagrata, ġisem ta' Kristu. Kienu noqogħdu attenti ħafna eżistijej, ħafna, b'ħafna qima, b'ħafna reverenza. Jekk ma nħidux konfidenza żejda mal-Ewkaristija biex ngħidlek, imma nkunu nifhmu il-min qegħdin nirċievu. L-istess anke jekk l-Anġlu hawnhekk wara dir-referenza kollha, anke aħna meta neħtlu l-Knisja xi drabi naqbdu nitkellmu bla doċċ, xi drabi mmorru nitolbu quddiem statwi u forsi nitolbu quddiem is-sagrament, jekk nitolbu xi drabi jekk nitolbu l-aħħar mument meta għandha tkun il-maqlub. Jekk tħanna l-Knisja l-ewwel vista huwa l-Ġesu fl-Ewkaristija, u mbagħad orrajt ġbija tal-Madonna, tal-Qaddisin, tal-Redentur, ma l-ewwel Ġesu fl-Ewkaristija ħaj f'nofsna. L-istess eżistijie kif namlu r-reverenza għawek għanna l-Anġlu u t-tfal juru tant qima fil-ġesti tagħhom. Mhux nofs ġenuflessjoni, mhux isna ma nafx raddina salib qed ikeċċu d-dubbien minn qudiemna, mhux nibqgħu għaddejjin issu għaddejjin minn ħadd. Kemm għandna nuqqas ta' reverenza l-Ewkaristija. Anke fi żminijiet meta l-Knies tagħna jkunu armati għal-festi liturġiċi, għal okkażjonijiet partikolari, ngħaddu quddiem is-sagrament, nitkellmu, nitpaċċbċu, isna qegħdin gażin fil-Knisja. Nieħdu ritratti li emmulaw u l-ebda devozzjoni ta' xejn quddiem is-sakrament. Eżistijej dawn l-affarijiet qed nidrawhom. Qed nidrawhom il-kuxjenza tagħna qed inġibuha xejn. Is-sensitività spiritwali tagħna qed inġibuha fix-xejn quddiem il-misteru Ewkaristiku. Ħbib tiegħi. Għatmu biżżejjed biex nuru reverenza qima u mħabba lill-mulej Alla tagħna fl-Ewkaristija mqazza.
Issa hawnhekk l-anġlu apparti dil-qima u din ir-reverenza, l-anġlu jitlob talba indirizzata lit-Trinità. B'sabiħana l-fidi tagħna eżistija trinitarja, aħna ma nemnux ħannamluha ftit ċara, Alla li nemnu fih aħna huwa Alla Missier, Eben u Spiritu Santu, mhux Alla kif jemnu fih il-Musulmani, mhux Alla kif jemnu fih il-Hinduisti, il-Buddisti jekk jemnu f'Alla, jew nies oħrajn li għandhom xi immaġni ta' Alla huma min huma, ma nemnu f'Alla li huwa Missier, Eben u Spiritu Santu, Trinità, komunità ta' mħabba. U l-ewwel ħaġa l-anġlijiet Trinità qattisa, il-Missier l-Eben u l-Spiritu Santu. Nadurakom bil-qima. Mela l-ewwel dill-adorazzjoni li Trinità qattisa. Li aħna naduraw il-Alla, kemm il-darba aħna nitolbu it-talba sabiħa u sempliċi glorja lill-Missier u lill-Eben u lill-Spiritu Santu. Nitolbuha fir-Rużarju, nitolbuha f'momenti oħrajn, konxi jekk dak il-ħin qegħdin nitolbu qed naduraw it-Trinità qattisa. Nadurawkom bil-qima. U jgħid l-anġlu u noffrilkom il-ġisem l-aktar prezzjuż. Araw kemm sabiħa. Il-ġisem l-aktar prezzjuż hekk din is-sensitività, id-dem, ir-ruħ, id-divinità ta' Ġesu Kristu preżenti f'kull tabernaklu tad-dinja. Mela lill-Missier qegħdin noffrulu, Trinità qattisa noffrula il-min? Il-Liben. Issa l-Liben għamel dan diġà huwa fuq is-salib. Eżistijaj, mela qegħdin noffru, qegħdin niħtlu fis-sagrifiċċju ta' Kristu fuq is-salib. Qegħdin noffruh. U dan qed f'kull tabernakli mela tnaqdu ma' Kristu sħiħ, ma' Kristu kull fejnijiet biex verament kollox isir offerta lill-Alla. U dan bitpattija għall-offiżi, għas-sakrileġġi, għall-indifferenzi kollha li bieħu offiż u għal-merti tal-qalb imqazza tiegħu u tal-qalb la teba ta' Marija nitolbuk il-konverżjoni tal-imsejkna medibin. Din l-aħħar parti ta' din it-talba inkompli nikkummenta fi programm ieħor. Hekk imma llum ridna nifokaw fuq din il-qima li l-anġlu juri lejn l-Ewkaristija u aħna rridu nieħduha fil-ħajja tagħna u fuq din l-offerta ta' l-Ewkaristija lill-Missier li aħna naqdu ma' Ġesu li qed joffri lilu nnifsu lill-Missier f'kull quddiesa fis-sagrifiċċju tal-Ewkaristija. Tal-boħra inkomplu inħaffru eżistijaj fl-ispirtu ta' din it-talba tan sabiħa li l-anġlu jgħallem l-tfal ta' Fatima. Waqt li nirringrazzjakom tal-li segwejtu dan il-programm mit-sena minn Fatima, ejjew nagħlqu flimkien dan il-moment li kellna b'talba li hija marbuta mad-deritt ta' Fatima, talba li tpoġġi lil Ġesu fiċ-ċentru ta' kollox. Nitolbu flimkien. Trinità qattisa nadurawk. Alla tagħna inħobbuk fis-sagrament imqaddes. Il-Mulej jagħtikom islim.